Fuq il-blog tiegħu id-deputat Franco De Bono kien żvela li f'waħda mill-aħħar laqgħat tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministru George Policino propona li kandidati ġodda tal-Partit Nazzjonalista għandhom ipoġġu għal testijiet xjentifiċi. Franco De Bono qal li kien ikun aħjar jekk George Policino jiċċekkjax qed jagħmlu l-ħaddiema tiegħu. Għalkemm ma semmiex bismu, Franco De Bono rrefera għal dak li għamel il-perit Tony Bezzina, impjegat ta' George Policino, meta bagħat ħaddiema tal-Gvern jagħmlu xogħol fil-każin nazzjonalista taż-Żurriq li tiegħu huwa President. Fl-investigazzjoni il-perit Bezzina kien talab lill-ħaddiema biex jiffirmaw affidavit li x-xogħol fuq il-każin kien sar barra l-ħin tax-xogħol tagħhom u min jeddhom. Franco De Bono staqsa jekk dan jikkostitwix każ ta' ġurament fals u jekk iva għaliex il-Kummissarju tal-Pulizija ma investigax. Xi ħaġa li Franco De Bono qal li hija mill-aktar serja. Franco De Bono staqsa wkoll il George Policino jekk bħala Ministru u x'se jimbotta biex f'pajjiżna jkollna maġistrati inkwerenti li jagħmlu investigazzjonijiet fost oħrajn ta' xiri suspettuż ta' proprjetà, inkluż ta' ministri, kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta. Għal dawn l-akkużi seri li jagħmel Franco De Bono l-Partit Nazzjonalista wis anqas George Policino ma tkellmu. B'dan tal-aħħar issa jirreaġixxi hekk meta mistoqsi minn One News. Kritika li ma jkollix bażi, hemm kritika iktar interessat fiha il-kritika li wieħed jista' jtejjeb fuqha u naħseb li l-ħin u l-enerġija għandhom imorru fuq dik it-tip ta' kritika. Franco De Bono dwar George Policino diġà ddikjara li jispera li ma jkollux għalfejn jidħol aktar fid-dettall.